Raġel inħeles mill-arrest minkejja li spara lil ir-residenza tas-sieħba tiegħu fix-Xajra wara argumenti li seħħ bejniethom nhar is-Sibt li għadda. Sean McGahern ta' 43 sena mix-Xajra kien akkużat li darab ħafif lis-sieħba tiegħu li kkawża ħsara volontarja fuq il-proprjetà li kellu arma mingħajr liċenzja li kiser il-paċi pubblika u li għeddet u insulenta lis-sieħba tiegħu. Meta waslu fuq il-post il-pulizija sabu lir-raġel b'marki ta' qdim fuq widnejh u lis-sieħba tiegħu taħt xokk qawwi bir-raġel jirrifjuta li jittieħed l-isptar għall-kura. Fil-qorti, is-sieħba tar-raġel infurmat lill-qorti li kienet qed twaqqa l-akkużi kontra s-sieħeb tagħha u li qed tirrinunzja d-dritt tagħha biex tieħu azzjoni fil-konfront tiegħu. L-akkużat min-naħa tiegħu irrinunzja l-kull dritt ta' azzjoni li huwa kellu kontra l-mara. Huwa wieġeb ħati għall-akkużi ta' ġarr u pussess ta' arma u nħeles mill-arrest fuq garanzija personali ta' €2000 u fuq kundizzjoni li jibqa' jgħix ma' missieru.